Meta ninsabu fuq l-adba ta' nofs ix-xahar il-15 ta' wissu, wanju s-sebaħ fl-eliqi fejn inħadem ix-xogħol tan-nar marbut mal-festa tal-Assunta fil-Qrendi. Stajna naraw kemm il-ħidma piroteknika tirrikjedi sakrifiċċji, dedikazzjoni u impenn u fuq kollox kemm dawk li jaħdmu n-nar għattaw jiemil-bogħod mill-qraba tagħhom. Dan sabiex ipaxxu li dawk kollha li għandhom għall-album il-lob tan-nar f'pajjiżna. Din is-sena laqda tan-nar fi ħdan is-Soċjetà Mużikali Santa Marija tal-Qrendi qed tfakkar il-50 sena minn meta ħarġu l-ewwel murtali mill-kamra tan-nar attwali f'Talmuddejn fl-inħawi ta' ħassejjeh. Fl-eliq stajna ninnutaw il-ħidma li tkun għaddejja f'xemx ta' l-ankri jiddomina kollox qarblu li din is-sena mistenni li jkser rekord. Tkellimna ma' Mario Zerafa li spjeganna fid-dettall dak li jkun qed iseħħ matul is-sena kollha b'rabta mal-festa imma li jilħqu l-qofol tagħhom l-aktar fil-ġranet tal-festa. Għalinna kif l-ewwel isir ix-xogħol ta' tħaffir għall-kanni u mbagħad isir dak kollu meħtieġ biex ikun hemm spettaklu tan-nar mill-aqwa u ħarqa tajba. Din is-sena b'ħasnin li għaddew barra l-ispettaklu The Conquest of Darkness li jsir lejliet il-festa tal-Assunta, Zerafa kellimna wkoll dwar l-istennija fil-bypass tal-Qrendi u x-xogħol tan-nar tradizzjonali. Iva f'dawn l-aħħar tliet ijiem tal-festa li baqgħanna hemm isna l-lejla fil-ħin ta' 9:00 bil-ħarqa murtali tradizzjonali u mbagħad wara nitgħu l-pjazza għax għandna nhar sinkronizzat minn fuq il-bejt ta' Palazz Marja Assunta fl-okkażjoni ta' 30 sena sezzjoni żgħażagħ. U mbagħad inkomplu għadha fid-9:00 għall-ispettaklu The Conquest of Darkness maqsum fuq 5 partijiet hemm biex tgħin partijiet ta' nhar sinkronizzat mal-mużika bejn it-tom murtali tradizzjonali, nhar tal-art u mbagħad fl-aħħar għandna t-tapit sinkronizzat mal-mużika wkoll li fih ħanippruvaw nikstru r-rekord nazzjonali tal-it wara blu bin-nar imwaħħal miegħu.